Ikompli l-każ taż-żewġ żgħażagħ Albaniżi Agostin Marku u Jovan Ondoċi, illi kienu ġew arrestati wara li attakkaw raġel ta' 62 sena f'Taslima, każ li żef Ġunju tas-sena l-oħra. Dan hekk kif il-qorti ġie allegati li huma nataw l-istruzzjoni biex iwettqu din l-aggressjoni mingħand Matthew Xkembri. L-iżviluppatur li jinsab implikat ukoll bil-każ ta' Kordin fejn ħasdet il-ħajja taż-żagħżugħ Ġan Paul Sofija. Mill-qorti rriżulta li Matthew Xkembri staqsa lill-irġiel Albaniżi sabiex jattakkaw lil missier l-eks mara tiegħu waqt li kienet jagħmel il-ġirja tiegħu ta' kuljum. L-irġiel issa mezzew il-ħtija u tnejn ġew kundannati pina ħabs effettiva u multa ta' 116 euro kull wieħed. Marku ġie kundannat 22 xahar ħabs filwaqt li Ndoċi ġie kundannat 20 xahar ħabs. Peress li ħadd minnhom appreżenta appell, is-sentenza kienet finali u tnejn se jkunu xhieda fil-proċeduri li għaddejjin kontra Xkembri. Meta taw ix-xhieda tagħhom il-ġimgħa l-oħra, l-irġiel taw verżjonijiet kontrastanti filwaqt li sostnew li ma tantx jiftakru minħabba li l-attak sar iżjed minn sena ilu. Huma sostnew li kienu jafu li hemm xi problemi bejn Xkembri u r-raġel, iżda ma kinux jafu x'inhuma l-problemi. Huma semmew li Xkembri jurihom ritratt tal-vittma u wedhom li jħallasom. Meta xedu fil-qorti nhar it-tnejn semmew li minkejja li ma jiftakrux kollox minn dakinhar li seħħet l-aggressjoni, huma kienu ċerti li Xkembri staqsihom sabiex iwettqu dan l-att.